Fl-ewwel seduta wara l-btajjel tal-miliet, il-Parlament sellem il-memorja tal-eks segretarju parlamentari u l-eks deputat Laburista Silvio Parnis. Silvio Parnis ħalla din id-dinja it-tlieta li għadda fl-età ta' 57 sena. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li Silvio Parnis dejjem kien disponibbli għan-nies u dejjem kien viċin tagħhom f'kull mument tal-ġurnata. Dr. Abela qal li Parnis kien dejjem jirrispetta lil kulħadd u jwassal il-messaġġ li jrid jgħaddi li kien jemmen fih. Il-Prim Ministru qal li huwa dejjem baqa' jgħaddi lill-oħrajn il-valur li wieħed ma jaqtax qalbu anke fl-aħħar mumenti tiegħu. Dr. Abela qal li matul il-kampanja elettorali li għaddiet kien jibatlu ta' kuljum u jgħidlu li qed jitlob għalih minkejja li kien qed jiġġieled kontra l-Mart. Hawnhekk il-Prim Ministru irrakkonta li darba minnhom Silvio rid ikelmu u qallu li kien inkwetat fuq żewġ affarijiet. L-ewwel wieħed kien li ma kellux saħħa biex jaħdem, li ma setax isuq minħabba lanqas isuq minħabba il-kura li kienet jieħu. Iżda l-ikbar biċ-ċankwiet li kellu kienet x'se jiġri minn Dorien u minn Jacob jekk il-marda telbu. Daknar niftakar kont għedtlu iffoka fuq il-kura tiegħek, iffoka fuq saħħtek, il-bqija huwa responsabbiltà tiegħi. Dik il-kelma li tajtu dakinhar sallum il-ġurnata żammejta u se nibqa' nżomma mal-eżis tiegħu. Waqt din is-seduta parlamentari sellem ukoll il-memorja ta' Silvio Parnis l-Speaker tal-Parlament Angelo Farrugia. Waqt l-istess seduta il-Parlament sellem ukoll il-memorja ta' omm il-kap tal-Oppożizzjoni Frida Grech li ħalliet din id-dinja it-tnejn. Il-Prim Ministru Robert Abela tal-kondoljanzi sinċira tiegħu lill-familja Grech.